Nselmilkom eżis, Sister Teresa, naftit ma nintaqaw ġvera l-paċi, ma'kom u mal-familja ta'kom. Fis-sem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. Fuq xiex nkellimkom illum, nixtieq nkellimkom fuq il-festa qaddisa li qegħdin niċċelebraw illum. Meta dan sidna l-qaddis tagħna Ġesu Kristu tela s-sema, ħajjitilgħu lubna miegħu fis-sema. Qed naqra reading li naqraw fl-uffiċċju tal-qari, aw forsi min sema bih meta ngħidu l-office. Sant Wistin qed jikteb dan. Waqt jgħidilna Wistin, nisimgħu li San Pawl jgħidilna jekk intom il-xux tajtu ma' Kristu fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin tal-missier issa, aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema u mhux f'dawk tal-art. Kifu tela s-sema u ma dbieċ minna ekk aħna ġaqedin miegħu fis-sema binaw. Għalkemm għad mhux bil-ġisem ukoll kif ġi imwiet lilna. Kristu ġa u fil-għoli ta' smewiet imma għadu jbati fuq l-art fit-tiġrib li miegħu niltaqgħu aħna il-membri tiegħu. Ta' danu stess ta' naxida meta qal Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani u meta qal kont bil-ġuħ u tmajtuni. Għaliex mela aħna ma nilqawx it-tiġrib ta' din id-dinja waqt li qalbna mistrieħa ma' Kristu fis-smewwiet permezz tal-fidi, it-tama u l-imħabba li bihom aħna ninaqdu miegħu tela imma dwar. Ma jidirx, ma jinħass ħafna. U għalkemm fis-sema u magħna wkoll. U aħna f'din id-dinja aħna wkoll miegħu fis-sema. U magħna bid-divinità tiegħu, bil-qawwa tiegħu, bl-imħabba tiegħu. Aħna l-kemm ma nistgħux inkunu miegħu bid-divinità kif inhu magħna, nistgħu nkunu miegħu bl-imħabba fih. U ma tbejjitx mis-sema meta niżel fostna fid-dinja. Lanqas biet minna meta reġa' lura fis-sema. U stess jiġdilna li kien qiegħed fis-sema waqt li kien magħna fuq l-art meta qal ħadd ma tela s-sema ħlief min niżel mis-sema bin il-bniedem li hu fis-sema. Dan nistgħu ngħiduh minħabba l-għaqda tagħna miegħu għaliex hu ir-ras u aħna l-ġisem tiegħu. Ħadd ħliefu għaliex aħna ħaġa waħda miegħu. U għax bin il-bniedem minħabba fina. Aħna għax li Alla minħabba fih. Għalhekk San Pawl jgħidilna bħalma l-ġisem u wieħed u fih ħafna membri għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed. Ekk ukoll Kristu ma jgħidx hekk Kristu imma hekk ukoll Kristu. Kristu mela hu ħafna membri u ġisem wieħed. Niżel mis-smewwiet għaliex ħenna lina u reġa' lura fis-smewwiet u waħdu għaliex aħna ħaġa waħda miegħu bil-grazzja tiegħu. Għalhekk ngħidu li Kristu biss niżel mis-smewwiet u Kristu biss tela fis-smewwiet. Mhux għaliex il-ġieħ tar-ras jintilef fix-xejn fil-ġisem kollu, imma għaliex il-ġisem sħiħ tagħna ma jinfiritx mir-ras. Kristu r-ras u aħna l-ġisem. Dan Alla, Alla kollox is-settiljat eżis. Ejjew ninaqdu miegħu, ejjew nkunu moħħna fih, tgħidli ma x'nagħmel biex inkun moħħni f'xejn. Every now and then għajdlu inħobbok Ġesu. Grazzi tal-li ħallejt kollox is-settiljat. Infaħrek, kemm nixtieqni mulej min jaf x'ħejjejt ħallina hemmhekk u x'qed naraw. Ejja nispiċċa ma ndewwimkomx. Jiena dil-ġimgħa għadha jekk Alla jrid sa nhar is-Sibt sa mmur nkunu rtir, grupp ta' sisters, jiena nsejjaħlu vaganzi mal-mulej u sa tkunu ħafna f'talbi. Min jixtieq
li għandu xi bżonnijiet speċjali jew xi intenzjonijiet li jixtieq jitlob għalihom, jista' fil-comments jgħidli ta' għandi ċans illum narhom u noħodkom kollha miegħi quddiem Ġesu. Inħobbu lil Ġesu, nitkellmu ma' Ġesu, infaħru lil Ġesu. Il-paċi magħkom, Mrs. Il-paċi magħkom.